L-ilbies tal-maskri fl-iskejjer mhux ser jibqa' obbligatorju minn wara l-vaganzi tal-Għid. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fuq ix-xandir nazzjonali tnejn filgħodu fejn hawnhekk huwa spjega kif is-sitwazzjoni brabta mal-pandemija f'pajjiżna baqgħet taħt kontroll u għalhekk l-awtoritajiet Maltin jistgħu jibqgħu għaddejjin bil-pjan lejn in-normalità. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll rilaxx importanti ieħor mill-11 ta' April din id-darba brabta mal-ivvjaġġar lejn Malta. Dawk il-persuni li jkunu jirkupraw mill-COVID, u allura jkollhom iċ-ċertifikat tal-irkupru, recovery certificate ta' mhux iżjed minn 180 ġurnata. Jew minn ħafna mill-pajjiż tal-żona l-ħamra jkollhom PCR negattiv ta' 72 siegħa qabel, ta' mhux iktar minn 72 siegħa qabel, daw kollha jistgħu jiġu ġewwa pajjiżna mingħajr kwarantin. Chris Fearn qal li b'dan ir-rilaxx Malta ser tkun prattikament neħħiet ir-restrizzjonijiet kollha. Id-Deputat Prim Ministru qal kif din il-ġimgħa wkoll se jkun qed joħroġ avviż legali li se jagħmilha permessibbli li wieħed ikun jista' jagħmel self-testing u anke li jinbigħu self-testing kits li jkunu approvati mill-awtoritajiet tas-saħħa. Ħajkun hawn il-possibilità li wieħed jagħmel self-test biex jara għandux COVID u le, naturalment jekk jiġi pożittiv, rakkomandazzjoni tkun il-persuna jidħol fi kwarantina u jitkellem mat-tabib tiegħu. Importanti ħafna ma ninsewx il-COVID hija marda. F'dan l-istadju l-kwarantina se tibqa' mandatorja. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li Malta anke b'mod volontarju se tibqa' toffri l-protezzjoni għal kontra l-COVID-19 permezz tat-tieni doża tal-booster lil dawk l-aktar vulnerabbli. Biex nkomplu noffru protezzjoni lil dawk li huma l-aktar vulnerabbli, ħankunu qegħdin noffru b'mod volontarju mhux b'mod obbligatorju, ħankunu qegħdin noffru t-tieni booster lil dawk il-persuni li huma immunosuppressed, ġifier dawk li għandhom kondizzjoni medika li ġisimhom ma tantx jagħmel protezzjoni anke jekk ikun ħal vaċċin, allura dawk ħantuhom ħanoffrulhom booster ieħor u wkoll ħanoffru booster ieħor għal dawk il-persuni li jgħixu li huma residenti fid-djar tal-anzjani. Chris Fearn fakkar ukoll kif minn nhar il-ħadd li ġej jistgħu jibdew isiru l-festi tal-Għid u l-ġimgħa kbira b'mod normali u responsabbli u mbagħad fil-ġimgħa ta' wara anke l-festi fl-irħula u l-ibliet Maltin u Għawċin. Intant fuq ix-xandir il-Ministru għas-Saħħa għal kif permezz ta' dan l-awtoritajiet Maltin se jibqgħu dejjem iħarsu saħħet il-Maltin u fl-istess ħin l-ekonomija tal-pajjiż.